Bħallum 25 sena l-belt ta' Lockerbie fl-Iskozja rat waħda mill-ar traġedji tal-ajru fl-istorja. F'dan l-inċident ajruplan li kien fi triqtu minn Londra lejn New York b'259 persuna fuqu iġġarra f'kawża ta' bomba li tpoġġiet fuq l-ajruplan. B'riżultat ta' dan il-passiġġieri ta' fuq l-ajruplan tilfu ħajjithom flimkien ma' 11 persuna li kienu fl-inħawi ta' fejn seħħ l-inċident. Malta kienet imsemmija f'dan il-każ hekk kif ingħad li l-esplussiv li kkawża din it-traġedja kien inġar fuq ajruplan tal-linja tal-ajru Maltija. Rapporti oħra jgħidu li dan mhux minnu u li l-esplussiv telaq minn Londra. One News tkellem ma' Joe Mifsud li kien segwa u rrapporta dan il-każ. Issa li għadda dak iż-żmien jiena xorta ngħid li sallum għadha ma twettqitx ġustizzja. Ġifi għandek il-raba ta' dawk il-vittmi veru ħadu kumpens finanzjar, però l-kumpens finanzjar ma jfissirx li saret ġustizzja. Il-ġuri għalija kien il-verdett tiegħu jiena għadni nikkontesta sallum għaliex inti ma tistax issib wieħed ħati u l-persuna l-oħra mhix ħatja. Żied jgħid li f'dan il-każ kienu involuti l-Iran bħala tpattija lill-Istati Uniti għaliex kienu waqqgħulhom ajruplan minn tagħhom. Barra minn hekk qal li hemm rapporti li jindikaw involviment ta' gruppi Palestinjani li operaw mis-Sirja. Tkellem ukoll dwar l-involviment ta' Malta. Li ħareġ żgur fil-ġuri li m'hemmx prova konkreta li l-bomba telqet minn Malta. Dwar dan il-każ f'Jannar tal-2001 il-Libjan Abdel Baset Al-Megrahi kien ingħata sentenza ta' umru l-ħabs imma ġie meħlus fl-2009 wara djanjosi ta' kanċer tal-prostata. Al-Megrahi imbagħad miet fl-2012. Biex ifakru lil dawk li mietu f'din it-traġedja 25 sena ilu illum kemm fl-Amerika kif ukoll fir-Renju Unit qed isiru numru ta' ċerimonji kommemorattivi.